Se nkompli naħdem għal Malta aktar ġusta u postijiet tax-xogħol aktar siguri għal Maltin fis-settur tal-kostruzzjoni. Ma rridx illi jibni jkun mital xejn. U għalhekk li nhar it-tnejn li ġej inħeġġeġ lil kulħadd sabiex jingħaqad magħna quddiem Kastilja fit-8 ta' filgħaxija sabiex inkomplu nsemmaw leħinna u tinħatar inkjesta pubblika biex tinkixef il-verità kollha. Dan huwa l-appell li qed tagħmel Isabel Bonnici wara li l-erba' li għadda deputati kollha tal-Gvern preżenti fil-Parlament total ta' 40 ivvutaw kontra li ssir inkjesta pubblika. Vot li ġab miegħu stmerrija kbira lejn il-Gvern ta' Roberta Bela, xi ħaġa li qatt ma ġrat fl-istorja tal-Parlament. Din il-frustrazzjoni popolari kienet evidenti wkoll barra l-Parlament, eżatt ma li deputati laburisti ħarġu mill-Kamra ta' Rappreżentanti. B'missier iż-żagħżugħ John Sofija u qraba oħra deru rrabjati għal mod kif aġixxew il-membri tal-Gvern. Rajtu? Mor il-qoddis! Seba xew! Politika soċjali, Michael! Il-ġabbana ta' minni, Michael, ta' sigla! Fil-waqt li ringrazzjat lil daw kollha li taw l-appoġġ tagħhom sa minn dakinhar li seħ dak l-inċident traġiku ta' 3 ta' Diċembru li għadda li fih telef ħajtu bina, Isabel Bonnici saħqet li qed titlob għal inkjesta pubblika sabiex toħroġ il-verità kollha u biex issir investigazzjoni fuq l-iżballi li hemm bħalissa fis-sistema li sfortunatament qed tħalli ħafna uġigħ. Fejn f'4 snin biss kien hemm total ta' 29 mewta li seħħet f'sit ta' kostruzzjoni. Hija żied tgħid li wara dawn l-imwiet kollha pajjiżna għadu ma tgħallem xejn u li ma jistax ikun li jkomplu jintilfu iktar ħajjiet. Intant telaw għal iktar minn 24,000 il-firem miġbura minnhom Jean Paul Sofija, petizzjoni li qed titlob lill-Gvern ta' Roberta Bela biex ma jkomplix iwebbes rasu u jaħtar inkjesta pubblika. Sissa ħadd għadu ma jaf għaliex il-Prim Ministru Roberta Bela għadu qed jippersisti b'tant saħħa milli ssir inkjesta pubblika lil min qed jipproteġi u min qed jorbot lu jdejh.